Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kelliem ewlieni tiegħu Peter Aġus kiteb lill-President tal-Kummissjoni Ewropea biex tinvestiga lill-Gvern Malti. Irrapportat dwar dan il-Gazzetta Malta Today li tikkwota lil Peter Aġus li b'ton arroganti il-menta ma' Ursula von der Leyen li ma tatx każ li trid tiegħu fl-imoddi u qalilha li m'għandix tiddiżappunta lill-poplu Malti. Din mhix l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista għażel li kwistjonijiet li jkunu qed jiġru f'pajjiżna imur jiġri bihom għand l-Unjoni Ewropea. Kull darba jagħti biss verżjoni partiġjana ta' dak illi jkun qed jiġri. Dawn l-isforzi fil-kuruturi tal-Parlament żdiedu iktar kemm il-pajjiż wettaq riformi fl-oqsma tas-saltna ta' dritt u l-governanza tajba. Riformi li rikonoxxietom anke l-Kummissjoni Ewropea innifisha. Iżda, permezz ta' deputati tiegħu fil-Parlament Ewropew tal-uffiċjali tiegħu, il-Partit Nazzjonalista qatt ma rrikonoxxa dawn il-kisbiet li ġew rikonoxxuti wkoll mill-Financial Action Task Force fost oħrajn.